Bilkemm kienet għadha kemm għaddiet il-konferenza tal-aħbarijiet tal-Prim Ministru li fiha tħabbar li l-Gvern se jagħti 70 miljun euro lin-nies li l-Partit Nazzjonalista ma ħareġ jattakka l-pakkett ta' għajnuna u riviżjoni tat-taxxa. Peter Aġus li reġa' feċċ fid-Dar Ċentrali mal-ewwel beda jattakka l-għajnuna u riviżjoni tat-taxxa. Fir-rigward ta' tħabbira in inverted commas tal-Prim Ministru llum. Għal-Partit Nazzjonalista ċek ta' rifużjoni tat-taxxa sa massimu ta' 140 euro u lotja addizzjonali sa massimu ta' 200 euro hija soppa imsaħna. Din hija soppa msaħna li Robert Abela ħareġ mill-friġġ. Dikjarazzjoni sinonimi ta' Bernard Grech li kien jgħid li l-budget huwa tal-virtual reality, il-Partit Nazzjonalista għalhekk ukoll. Dan huwa smoke screen? Smoke screen? One News imbasta sa x'kien għamel Gvern Nazzjonalista l-Pensjonanti u l-Familji bil-Partit Nazzjonalista qal li fi żmien Amministrazzjoni Nazzjonalista l-ekonomija bdiet tipprospera. Taħt gvernijiet nazzjonalisti l-ekonomija tagħna trasformat ruħha minn ekonomija li kienet dbati f'ħafna setturi għal ekonomija li saret tipprospera b'setturi ġodda. Intant brabta mal-attak tal-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Bernard Grech għal pakkett ta' stimolu ekonomiku ta' 70 miljun euro, il-Partit Laburista qal li jekk jagħmel min jadotta politika tal-passat u jkun negattiv. Apparti l-investiment ta' 70 miljun euro fin-nies, il-Partit Laburista fakkar ukoll fil-ħemel ta' miżuri l-Gvern Laburista għamel waqt il-pandemija fosthom il-wage supplement b'investiment ta' 700 miljun euro u l-100 miljun euro vouchers barra miżuri oħra tal-budget. L-ironija hi li dawn kollha huma inizjattivi li l-kap tal-Oppożizzjoni sejħilhom tberbiq ta' flus. Ironija ikbar hi li meta l-Partit Nazzjonalista olla l-kontijiet tad-dawl u l-ilma ta' biss 5 bozzozz. Saħa il-Partit Laburista. Il-Partit Laburista nnota li llum il-Gvern żamm stabbli l-prezzijiet tal-enerġija u kompla jinvesti fin-nies. Id-differenza fit-tmexxija qatt ma kienet ċara daqs illum, irrimarka il-Partit Laburista.